Ir-Razzett tal-Markiż, post antik ħafna fil-Mosta fejn dal-aħħar fettet wirja tal-folklor bi skop nobli ħafna. Il-ħsieb tal-organizzaturi hija li bil-kultura jgħinu lil min huwa anqas ix-xurtjat. Fost l-oġġetti eżebiti mis-snin moddija f'din il-wirja wieħed jista' jsib snejja tal-barrieri, sezzjoni tal-bennejja, sezzjoni tal-agrikoltura u karrijiet illi bihom kienu jilagħbu tfal. Din hija friġġ illi kienu jifilħu jħallsu għaliha biss is-sinjuri. Kif normalment biex ikesħu l-laħam mis-sirietna kienu jniżluh fil-bir. Fil-wirja hemm ukoll eżebiti sezzjoni ta' ritratti antiki. Din hija triq il-Kostituzzjoni l-Mosta kif kienet qabel it-tieni gwerra dinjija. Fost oġġetti oħra eżebiti hemm pittura, strumenti mużikali, mitħna tal-kafe u magni tal-ħjata. Din it-toqba kienet mezz biex wieħed jaqdi il-bżonnijiet naturali tiegħu. Intant fl-istess Razzett sa tnejn għan-nhar li ġej hemm miftuħa wirja ta' presepji inkluż wieħed mekkanizzat li jattira interess minn mijiet ta' viżitaturi illi żaruh fl-aħħar jiem. Ir-Razzett tal-Markiż fil-Mosta huwa miftuħ kuljum mid-9 sa nofsinhar u mill-5 sa d-9 ta' filgħaxija.